Sal-aħħar tax-xahar mistenni jkun lest ix-xogħol ta' bini u infrastruttura fuq iċ-ċentru tas-saħħa l-ġdid f'Alkirkop. Dan biex wara jiġi installat l-apparat mediku u tiddaħħal l-għamara ħalli f'Settembru jibda jilqa' l-pazjenti. Fi żjara fuq il-post, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar spiegat ma' One News ix-xogħol li kien għaddej fl-aħħar xhur. Ovvjament bdejna ninstallaw id-dawl l-ilma drainage għax ovvjament sar kollox mill-ġdid bħalissa qegħdin fil-final stages biex nlestu dan il-proġett. Bażikament qed nagħlqu s-soffetti u ninstallaw il-bibien u l-bibien ta' barra, eċċetera. Il-pjan huwa li sal-aħħar ta' Mejju din il-binja tkun lesta. Bejn Ġunju u Settembru, il-priorità se tkun it-taħriġ lill-ħaddiema. Sa jiġu trenjati l-istaff il-ġdid il-kura primarja li hija l-entità li ħadd tibda topera dan il-post meta jitlesta u għalhekk iridu nibdew it-training ta' dawn il-ħaddiema ħalli mbagħad meta jiftaħ fl-aħħar quarter ta' din is-sena. Ħaddiema jkunu lesti trenjati u jista' jibda jopera. Ċantar spiegat li l-Fondazzjoni ħadmet b'sinerġija mal-kura primarja biex ikunu jistgħu jiġu segwiti rekwiżiti neċessarji bilan li dan iċ-ċentru bħal oħrajn ikun wieħed tal-ogħla livell. Iċ-ċentru ta' Alkirkop se jkun it-tielet ċentru ta' saħħa f'pajjiżna flimkien ma' dawk tal-mosta u raħal ġdid li se jkollu servizz ta' ambulanza. Fl-ewwel sular, fejn hemm id-daħla ewlenija, se jkun hemm treatment rooms u breastfeeding clinic. Fit-tieni sular se jkun hemm kmamar b'servizzi ta' podjatrija, fiżjoterapija, oftalmoloġija, klinika ta' diabete u oħra b'servizzi ta' saħħa mentali u speech therapy. Ċantar qalet li l-akbar biċċa xogħol f'dan il-proġett kien it-tielet sular li qabel kien iservi bħala bejt u li allura kellu jinbena mill-ġdid. Għandna kmamar fejn ħanużawhom bħala stores, hemm kamra oħra fejn ħanużawha bħala staff room, u mbagħad hemm żewġ tkmamar oħrajn li ħadd tkun waħda changing room għall-irġiel l-oħra għan-nisa u toilet facilities. Sa jkun hemm ukoll post fejn ħanużaw ħal-generator. Biex ovvjament jekk xi darba kun nispiċċaw mingħajr dawla aħna s-sistema taqleb mal-ewwel fuq generator u ma jkunx hemm loss of activity. Mifrux fuq 500 metru kwadru dan iċ-ċentru se jilqa' pazjenti minn ħall-Kirkop, miż-Żurriq, mill-Imqabba, mill-Qrendi, minn ħall-Safi, minn ħall-Luqa u ħall-Farrux u minn ħall-Far li ammontaw għal madwar 28,000 persuna li sa issa għadhom qed jirrikorru fiċ-ċentru tal-Furjana. Ħajkun ċentru ġdid li sa jagħti servizzi identiċi li hemm il-Furjana minn hawnhekk stess, allura ħajkun iktar konvenjenti għan-nies tal-erja. Biex b'investiment ta' 800,000 euro u finqas minn sena, se tkun twettqet weda ewlenija oħra fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista.